124 studju ta' riċerka medika qed juru biċ-ċar li l-frażi ta' użu ta' cannabis responsabbli ma teżistix. Dan kien il-messaġġ tal-Assoċjazzjoni Medika Maltija li fis-stqarrija qalet li mhux tal-ħaxixa ma tistax tintuża b'mod responsabbli iżda tal-li tista' titqies bħala droga perikoluża li twassal għal dipendenza fuqha b'konsegwenzi serji fit-tul fuq is-saħħa mentali. L-Assoċjazzjoni Medika Maltija il-MAM ikkundannat mingħajr riservi l-promozzjoni u r-reklamar sfaċċat tal-hekk imsejjaħ użu responsabbli tal-kannabis minn Ministri tal-Gvern li suppost għandhom għal-qalbhom is-saħħa taż-żgħażagħ tagħna. It-tobba qalu li m'hemm ebda użu responsabbli tal-kannabis għaliex din hija droga li twassal għal sensazzjoni artifiċjali li tidher sabiħa l ftit ħin qasir qabel ma twassal għal riperkussjonijiet kbar fuq is-saħħa tal-bniedem. Huwa kompletament inaċċettabbli li kwalunkwe figura politika tippromovi pjaga tas-soċjetà moderna għaliex ikomplu t-tobba din se twassal għal ħsara kbira b'mod partikolari fuq l-adolescenti u żgħażagħ. L-istudju li kwotaw il-MAM fl-istqarrija tagħhom jikkonkludi li l-evidenza tissuġġerixxi li l-frekwenza tal-użu tal-kannabis, il-kontenut ta' THC, l-età ta' meta wieħed jibda jpejjeb il-marjuwana u l-użu b'mod regolari tal-kannabis jistgħu jikkontribwixxu għal riżultati inkwetanti ħafna bl-aktar effett gravi ikun dak tal-psikożi. It-tobba spjegaw li l-psikożi hija kundizzjoni li teħtieġ trattament bil-mediċini u ħafna drabi twassal biex persuna tqatta' ammont ta' żmien fi sptar li speċjalizza fil-mard ta' saħħa mentali.